Ninsab ottimist li jekk inkomplu għaddejjin bir-ritmu ta' ħidma li qed nagħmlu flimkien bħalissa se nimxu l qudiem u se niksbu riżultati. Il-flimkien hija l-unika formola li tista' tmexxina l qudiem u tagħtina riżultati. Il-flimkien hija l-bidu tal-bidla li rridu nseħħ, flimkien naħsbu, flimkien nibnu u flimkien nirnexxu. Dak li niżraw illum u dak li nkomplu nikkultivaw għada għandu jagħti l-frott mixtieq fil-futur qarib. Din id-dikjarazzjoni għamilha Clyde Pooley, segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, f'intervista estensiva ma' Il-Mument dwar il-Partit Nazzjonalista u l-proċess ta' riforma li għaddej minna bħalissa. Clyde Pooley fakkar li l-Partit Nazzjonalista għaddej b'fażi ta' tiġdid u riformi għaliex huwa determinat li jirrappreżenta aħjar it-tħassib u l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti Wawċin. U għal il-Partit Nazzjonalista huwa konxju li jeħtieġ jagħmel it-tibdiliet meħtieġa biex ikun jista' jimxi l qudiem u biex jerġa' jiżviluppa f'partit b'saħħtu dinamiku li jagħmluh mill-ġdid il-Partit Alternattiv għat-tmexxija tal-pajjiż. Clyde Pooley fakkar li issa l-partit jinsab fil-fażi li jibda jaġen dawn il-ħsibijiet u suġġerimenti flimkien ma' ħsibijiet oħra li jista' jkollu l-partit. Finalment il-laġna kollha tkun ippreżentata lill-eżekuttiv tal-partit għal aktar diskussjoni u finalment il-prodott finali jitressa qudiem il-Kunsill Ġenerali għall-approvazzjoni. U għalli dan il-proċess ta' riforma skatta fis-sajf li għadda wara li kien il-kap Adrian Dalian nifsu li sejjaħ għal eżerċizzju ta' riforma immexxi bl-iskop li jisma' u wara jipproponi li tmexxija l-ideat kollha miġbura. Għall n-nies huma mħasba ħafna dwar dak li qed jagħmel il-gvern, minnaħa l-oħra n-nies qed jifhmu wkoll il-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem dwar dak li qed jinkwithom. Dan kollu jfisser li kemm il-darba n-nies jisimgħu lill-Partit Nazzjonalista b'mod ċar u mingħajr interferenzi, allura r-riżultati jkunu aktar inkoraġġanti għaliex in-nies imbagħad aktar milli tkun tifhem tibda taġixxi wkoll.